Dan huwa l-Interconnector li se jkun taħt il-baħar bejn Malta u Sqallija. Fil-futur qrib mistennija tibda ħidma ta' testjar fuq dan l-Interconnector wara li tlesta x-xogħol fuq il-kejbil ta' 120 km taħt l-ilma. L-Interconnector għandu djametru ta' 26 cm huwa magħmul minn 3 cables tar-ram imqabda flimkien bil-ħadid. Meta Żorna terminal l-Magħtab spjega aħjar dwar dan l-Inġinier Robert Kembri, konsulent għall-Ene Malta. Il-kejbil li qed tara huwa il-kejbil li hemm fil-baħar minn Malta sa Sqallija u ġo fih għandek it-tlet cables li minnhom tgħaddi l-elettriku jgħaddi l-enerġija. Dan il-materjal ta' hekk huwa insulation tal-kejbil bħal-cables kollha u wkoll hawnhekk hawn żewġ cables li minnhom tgħaddi l-informazzjoni Fibre-Optic cables illi minnu nkunu nistgħu nikkomunikaw bejn Malta u Sqallija fil-futur. Staqsina l-fażi tal-It-Testjar x'se tinvolvi. It-testing isir kemm fuq il-kejbil li minnu se tgħaddi l-enerġija kif ukoll fuq is-sistemi ta' kontroll. Timmaġina li kejbil li ħajgħaddi minnu l-enerġija kollha jkollu sistemi sofistikati ta' kontroll. Kull biċċa apparat, kull biċċa kejbil u kull biċċa equipment li hemm tiġi ttestjata individwalment u mbagħad jiġi ttestjat kollox flimkien. Il-kejbil imbagħad ikun jista' jibda jintuża. Meta jispiċċa l-ttestjar, inkun nistgħu nibdew nużaw il-kejbil, il-pjanijiet tagħna huma li sal-ewwel nofsa din is-sena dan il-kejbil ikun jista' jiġi użat u jibda jissuplixxi enerġija lill-Gżejjer Maltin. Permezz tal-Interconnector Malta tkun tista' tikseb l-aqwa prezzijiet tal-enerġija. Se jippermetti wkoll lill-Ene Malta żomm postijiet strateġiċi bħal Mater Dei, l-ajruport, l-impjanti tar-reverse osmosis u żoni industrijali joperaw f'każ ta' problemi maġġuri fin-netwerk. Minn dan il-kejbil aħna se nkunu nistgħu nġibu xi 200 megawatt illi huwa ammont sostanzjali ta' enerġija illi tintuża Malta. Dan ikun possibbli billi aħna nagħmlu agreements ma' kumpaniji barra minn Malta biex huma jkun jistgħu jfornuna l-enerġija. Il-ġimgħa li għaddiet it-terminal tal-Magħtab ingħaqad mal-grid lokali permezz ta' mina ta' 6 km nofs li ġiet imħaffra sal-Kappara. Il-proġett jiswa 182 miljun euro. L-Interconnector iwassal minn Qalet Marku fil-Magħtab Sarakuża fi Sqallija.